Il-Partit Nazzjonalista jemmel li drawiet id-delizzi u l-artiġjanat huma kollha parti mill-identità tagħna u parti integrali mill-prodott turistiku ta' pajjiżna. Għalhekk Gvern ġdid Nazzjonalista se jwettaq qafas ta' miżuri li permezz tagħhom tingħata spinta qawwija lil gażini tal-banda dawk involuti fil-festi, ir-regatta u anke l-artiġjanat. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus mid-deputat Edwin Vassallo u mill-kandidata Francine Farrugia, il-Partit Nazzjonalista ippreżenta numru ta' proposti intiżi biex jgħinu fil-qawmien mill-ġdid ta' dawn l-organizzazzjonijiet wara d-daqqa tal-pandemija. Lill-imħażen tal-armar każini tal-banda Kmamar tan-Nar u klabs tar-regatta se tingħatalhom qotja li tvarja bejn 10,000 euro u 25,000 euro. Se jiddaħħal sussidju fuq kirjiet kummerċjali eżistenti u fuq l-ispiża ta' kontijiet tad-dawl u l-ilma. Se jingħata appoġġ lil dawn l-qdiet biex ikollhom il-post jew faċilità tagħhom. Gvern Nazzjonalista se jagħti appoġġ speċifiku għal Kmamar tan-Nar fejn se jtejjeb il-qafas leġislattiv li jirregola l-ħidma tan-nar u wara konsultazzjoni mal-entitajiet kollha konċernati ikunu riveduti ir-regolamenti dwar il-ġar tan-nar. Il-Gvern jibda jkopri il-ħlas għall-ispiża tal-iskorta tal-Pulizija u mill-inqas darbtejn fis-sena jsir Festival tal-Lob tan-Nar u jsiru emendi fil-liġi tal-VAT biex Kmamar tan-Nar ikunu jistgħu japplikaw ħalli jieħdu refunds tal-VAT fuq l-ispiża li jkunu għamlu. Gvern Nazzjonalista se jagħti għajnuna speċifika għall-imħażen u l-qdiet tal-armar tal-festi fejn makkinarju ikunu eżenti mill-ħlas tal-liċenzja li tinħareġ minn Transport Malta. Is-servizzi kollha li jingħataw minn entitajiet governattivi bħalma huma permessi jingħataw b'xejn. Apparti dan kollu jerġa' jibda jopera b'mod effettiv il-Kunsill Malti għall-Artiġjanat dan filwaqt l-artiġjani jkunu mejjuna direttament. Filwaqt li l-organizzazzjoni tar-regatta tibda tkun taħt ir-responsabilità konġunta ta' Heritage Malta se jingħata appoġġ lil klabs tar-regatta biex ikunu jistgħu iħarġu għad-diefa żgħażagħ. Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jagħti appoġġ ukoll lill-parteċipanti fil-Karnival billi jitwettaq il-proġett tal-Carnival Village u l-premijiet tal-kategoriji kollha jiżdiedu bi 300%.